Iż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna aktarx li tkun posposta għas-sena d-dieħla, hekk kif hemm tħassib li l-pandemija tal-COVID-19 terġa' tolli rasa, kif ukoll minħabba l-ispekulazzjoni ta' elezzjoni ġenerali bikrija. Hekk ir-rapport tal-ġurnal Times of Malta li kwota sorsi li qalu li dan il-posponiment wasal wara ftehim bejn il-Gvern u s-Santa Sede, hekk kif il-Vatikan jinsisti li żjara tal-Kap tal-Knisja Kattolika ma tistax issir ġimgħat qabel jew wara elezzjoni ġenerali. Każ simili kien seħħ 6 snin ilu fi Sri Lanka, fejn il-Knisja kienet appellat lil gvern tal-pajjiż biex ma jsejjaħx elezzjoni qrib iż-żjara tal-Papa, inkella din ikollha tkun posposta. F'pajjiżna is-sitwazzjoni tidher li simili, hekk kif fl-aħħar ġimgħat kien irrappurtat li qed issir pressjoni qawwija fuq il-Prim Ministru Robert Abela biex isejjaħ elezzjoni ġenerali f'Novembru li ġej. Madankollu r-rapporti kienu qalu li Abela qed iwebbes rasu u jibqa' jinsisti li l-elezzjoni ġenerali issir is-sena d-dieħla. Fid-dawl ta' dan, il-Gvern kien indika lis Santa Sede li l-perjodu ideali għaż-żjara tal-Papa u f'Diċembru bħala parti minn ta' żjarat li l-Kap tal-Knisja Kattolika se jkun qed jagħmel f'pajjiżi fil-Mediterran. Għalkemm issa jidher li anke dawn id-dati se jkollhom jiċċaqalqu. Iż-żjara tal-Papa Franġisku se tkun ir-raba' waħda ta' Kap tal-Knisja Kattolika f'pajjiżna wara ż-żewġ żjarat tal-Papa Giovanni Paolo II u żjara tal-Papa Benedittu XVI. Oriġinarjament din kellha ssir is-sena li għaddiet, iżda kellha wkoll tiġi posposta minħabba l-pandemija.